F'ġimgħa fejn żewġ spins tal-Partit Nazzjonalista ma ħadmux għaliex ġew gidba nies fid-Dar Ċentrali jippuntaw is-swaba lejn Chris Peregin li ġie ingaġġat pakkett ta' eluf ta' ewro biex imexxi l-istrateġija politika f'tal-pjetà għal Kap Bernard Grech. Sorsi qrib id-Dar Ċentrali qalulna li nies li ilhom jaħdmu fil-Partit Nazzjonalista innutaw li Peregin mhux qed ikun il-pedina importanti li tant nefħuh ċertu nies ta' Bernard Grech. Wara li ġej Senat Soppardi nfexx jattakka lil gvern u jgħid li dan qas jippubblika xi paġni fir-rapport tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Defni Karwana Galizja, it-tliet imħalfin fuq il-bord tal-inkjesta ħarġu stqarrija fejn iċċaraw li biżviż tal-bord naqas jippubblika 3 paġni u għalhekk qed jagħmel dan issa. Aktar qabel spin ieħor ta' Bernard Grech ma ħadimx bis-sorsi tagħna fl-istamperija qalulna li dan kien immuntat minn Peregin innifsu dak li anki der f'ras il-mejda f'laqgħa bejn il-Kap u l-Għaqda Repubblika. Fil-fatt il-Partit ta' Bernard Grech imbotta u qal kemm fela fuq l-allegat keċċija tal-preżentatur Mark Lawrence Zammit mix-Xandir Nazzjonali, tant li fl-intervista tal-ħadd li għadda il-Kap uża l-ħin biex jitkellem fuq hekk. Dan wara li l-Lavin Malta, is-sit li kien imexxi Chris Peregin, illum strateġista ta' Bernard Grech, irrapporta l-ewwel l-istorja ta' Zammit. Saħansitra Peregin fuq il-profil tiegħu fuq Facebook mar jiġri mbotta l-ispin li qabbat lil Kap jagħmel iżda sa 24 siegħa wara il-kumpanija privata li kienet ħaddem lil Zammit iċċarat li dak li ntqal kien ibbażat fuq ejdut mhux verifikat. Din qalet li mhux veru l-preżentatur tkeċċa mill-Istazzjon Nazzjonali u qalet li l-programm l-erba' fost il-ġimgħa li kien jippreżenta Zammit huwa proprjetà tagħha u tiddeċidi ibiss min jippreżenta il-programm. L-ingaġġ ta' Peregin qajjem rebus wara li l-ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista bdew saqsu mistoqsijiet fuq dak li fetaħ kawża biex jagħlaq il-midja tagħhom u jtelfilhom xogħolhom. Fil-fatt dwar dan One News kien irrapporta li sejħet laqgħa urġenti mal-ħaddiema li maħbar qatt ma kienet miċħuda mill-Partit Nazzjonalista. Issa s-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li fl-isfond ta' rapporti li Peregin ingħata pakkett ta' 65,000 euro fis-sena dak impinġi bħala l-mibgħut mis-sema mhuwa xejn għajr ieħor li qed jitfa' lura lil Bernard Grech flok imexxih il-qudiem.